Xi qabelkom ħalli l-jumma. Inselmulkom, sinjuri, għal shooter il-programm illi mux tad-deb għax aħna għomli. Pero laqas tal-bronz, għax maħnix l-aħħar. Għallu nġu għal-fidda, fidda li tleq. Xinti taħi li. Ma nafx l-lum ġej bid-dajsa. U jekk kantkom xie tajba lina, fatwenna unik. Għajja tiġib bil-vapur, flok bid-dajsa? Għalix. Għax ma nafs smajċ ma tal-PN diġa għatawa li il-vapur ġdijt li ħajsir tal-Gozo Channel ħajfalli. Ħajfalli, insomma, għar mill-vapur tal-Gregi ma jistax ikun. Dik dejjem u ma nafx kemm nħallsu kull-jum għalih. Insomma, mill-li jidher tajjeb qed jiġi kummissjona vapur ġdid li ħajaqsam bejn Malta u Għawdex huwa bżonn u qed jaqsmu ħafna iktar nies li Għawdex allura l-infrastruttura tagħna tikber. Għal darba neħdu pjaċir il-gvern u l-oppożizzjoni qegħdin fuq l-istess vapur. Fl-istess kabina dik storja oħra sewwa. Issa janaqtaw għax daw taqbżilhom bejniethom, nisperaw ma taqbżilhom bħal ma taqbiżlu dax fil-każ gravi. Allura ħbib tiegħi, wasalt id-dar wara ġurnata xogħol. Diġà qed inxomm ir-riħa tal-ikel li lestiet lil-mara. Ħanara naqtax. Soppa tal-armla bil-ful, piżelli. Żomm waħda. X'qed inxomm? Riħa ta' blue cheese! Da bis-serjetà! Ħallu l-sparat fil-komun, ma niflaħiex, mela sewwa, biex ma jnittinx id-dar, il-itten barra, il-komun, għamlu li pjaċir, u ma tajkolkom ġaħda tinten ġoddar, zammuwa ġewwa, u mux tħalluwa fil-komun, għax forti ħattijħor, ma joħux pjaċir dawn l-affarijiet, jew għal-menu demen, kun raġel, u itlob permess, qabel ma tħalli xi ħaġa fil-komun, mux kollox kif ġiġi. Għajem issa, ħani prova nidħol forsi niekol dik is-soppa tal-armla minar ir-riħħa tal-ġobbon tad-dalbima. Kemm naħseb għal xejn, għax ma sobojja qiegħda! U kull ġimgħa li qed nippruvaw nagħmlu wkoll grazzi għall-Infrastructure Malta huwa li nduru ċertu proġetti u anke toroq li qed isiru f'pajjiżna. U l-ħadd li għadda ġiet varata it-triq ħażabbar bejn ħażabbar u Żejtun, parti l-ewwel proġett varat minn via l-kulħadd. Ħaraw x'kien hemm. Illum it-23 ta' Marzu ġiet imnidija triq ħażabbar li tibda miż-Żejtun u tibqa' sejra sa ħażabbar. Infrastructure Malta biex tagħmel din iċ-ċelebrazzjoni hekk sabiħa għamlet din l-attività il-ħadd fit-triq fejn verament hawn ħafna nies illi qegħdin fit-triq. U għal waħda mill-ewwel drabi tfalet jesperjenzaw din it-triq u jistgħu jilagħbu ħafna lopi pinġu insomma ħadd tkun qed taraw dak kollu li qed jiġri. Mordru dawra u waraw xi ġimien hawn. Taf li għadni impressjonat kemm ir-rabja fuq iż-żarbuna l-kazzetta tal-komoda kien. Inti tafa l-istorja tal-kazzetta singla? Le. Mela dat wara ħasla kien hemm kalzetta li spiċċat single. U biex ma jarmuwiex, qabduha u tefawha fil-kexxum. Ma kalzett oħra, ovvjament ma kienx taqbel bl-eżatt. U di supervjat. Marret id-dur, kxaxen differenti tipprova ssib lil kalzetta l-oħra. U meta qatet qalba, reġa' ġiet lura lej il-kexxum fejn kienu tefawha ma' dil-partner il-ġdid, ma' dik ma kienitx hemm. U taf xi ġifieri u dik. Ejja ma fimtix.